Aktar kmieni din il-ġimgħa, il-Partit Nazzjonalista ressa mozzjoni fil-Parlament li tixet il-viżjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u fejn irid iwassal il-pajjiżna. Mozzjoni illi fiha il-Partit Nazzjonalista propona tneħħija tat-taxxa fuq l-għajnuna tal-kola sabiex il-ħaddiema jkunu jistgħu jgawdu minn għajnuna b'mod sħiħ. Tax credits għal min ħaddem bħala għajnuna sabiex iż-żieda li jagħtu fil-pagi tal-impjegati jeħdu allura fit-tnaqqis ta' taxxi bil-għani li jinvestu aktar. Ħolqien ta' Fond Nazzjonali illi jagħti appoġġ finanzjarju lill-importaturi u l-ħolqien ta' mudell ekonomiku ġdid. Quddiem dawn il-proposti, il-Gvern Laburista ivvota kontra. Dan għaliex, skont il-Ministru Michael Falzon, il-proposti ma jagħmlux sens. Kemm bżonn fejn jiżdied l-infurzar iva rridu mmorru għall-infurzar aħjar. Jekk hemm bżonn fejn edukaw iva rridu nedukaw aktar. Il-Ministru Falzon insista li l-Gvern mhux se jkun qed jaqta' t-taxxa minn fuq il-kola għaliex diġà qed jgħin lin-nies iżda il-verità li anke l-imsieba soċjali jaqblu magħha. L-mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-konfront tal-isfidu tal-ħajja. Għalfejn votajtu kontra, ma kienx mozzjoni tajba. Taf li ma ħobx inkun konfrontattiv. Ma kienx tagħmel sens bir-rispett kollu. Intant Net News taqsal il-Ministru Falzon dwar iż-żieda li pajjiżna qed jesperjenza fil-konsum ta' droga kokaina. Bil-Ministru jispjega li jekk ikun hemm bżonn anke l-infurzar għandu jiżdied. Ma tintaxxax il-kola. Ħadd ifranka X, mentri bil-miżura li għamilna tat-taxxa ħadd ifranka 10 darbit iktar, 15-il darb iktar. Naħseb il-mozzjoni ma kienx intenzjonata biskop tajjeb u laqas ma kienet. Imsieba soċjali qablu magħha lek. Mux da pajjiż liberu ta' Fl-aħħar jiem kemm rapporti fil-ġurnali kif ukoll studji xjentifiċi uraw illi l-abbuż ta' droga f'pajjiżna partikolarment tal-kokaina qed jiżdied b'tali mod illi s-soċjetà qed tikkonsidra kważi normali il-konsum ta' tali droga f'ċertu żoni, avvenimenti u stabbilimenti tad-divertiment.